Il-Pulizija qed tfittex Taljan ta' 39 sena brabta ma' sparatura li seħħet fit-12 ta' Diċembru li għadda. L-isparatura seħħet fit-triq Burmarrat in-Naxxar. Is-suspettat jismu Alfio Ranizi Torrizi u fl-isparatura kien ġie ferut raġel ieħor li ttieħed l-isptar Mater Dei isofri minn ġrieħi. Torrizi u l-istess persuna li f'Mejju li għadda instab ħati li flimkien ma' sieħbu weġġaw sit ta' ħanut fir-Rabat waqt serqa. Dakinhar huma kienu serqu 2000 euro. Is-sieħeb ta' Torrizi Alessandro Giuseppe Gandolfo kien ingħata 6 snin u 8 xhur ħabs wara li ammetta l-akkużi miġjuba kontrih fit-tieni seduta. Il-korp tal-Pulizija talab biex kull min għandu xi informazzjoni dwar dil-persuna jgħaddielu anke b'mod anonimu fuq 119 jew 2122 4001. Dak li jkun jista' wkoll jirrapporta fi kwalunkwe qassa.